fina mulej għalix nifna id-dawlet jihek bil-faraġ tal-qlub Enna lina u fismek eħlisina min ħsarat li ġarrabna Għallasni xomu lejfu li modi Sarħtija tawlidek dajfin Unadafna midbarja taruħna Samix nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Kristu għal-medjatur ta' patt ġdid biex wara li seħħet il-mewt għal-fidwa dawk li huma msejħa minn Alla jieħdu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-familja Sajt. Iqaf magħna mulej bit-talb li tagħna u żommilna sħiħa t-tama li aħna nqiegħdu fil-ħnina tiegħek. Naddafna mid-dbajja ta' dnubitna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wedid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abraham inxteħet wiċċu fl-art u Alla kellmu u qallu: Hawn jien ara il-patt tiegħi miegħek. Int tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abraham, imma Abraham ikun ismek għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena nkattrek fuq l-inkattrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slaten joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt għal dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustier, l-art kollha ta' Kanan biex tkun tiegħek għal dejjem u jiena nkun Alla tagħkom. U Alla żied jgħid lill-Abraham: u int iżomm il-patt tiegħi, int u nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fitxu l-wiċċu l-ħin kollu, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Missierkom Abram qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien ser jara il-jum tiegħi. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu li għandek xitan fik. Abram miet u l-profeti wkoll u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduk qatt il-mewt. Jaqgħu inti akbar minn missierna Abraham li miet u l-profeti wkoll mietu, inti x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li qiegħed jagħtini l-glorja u għall-missier, dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom u madankollu ma raftuhx. Imma jien nafu u kieku kelli ngħid li ma nafux kont inkun giddi bħalkom. Mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien ser jara l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek kan qasalaqt il-50 u rajt lill-Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbuhulu, imma Ġesu inħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Evanġelu. Eżis aħna qegħdin noqorbu lejn il-ġimgħa mqazza u ninnutaw kif il-qari qed jindirizzana lejn il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Issa l-edewa ta' Ġesu kienu ilhom iħabtu lil Ġesu u jagħmlu diversi akkużi kontra tiegħu, imma Ġesu min-naħa tiegħu baqa' jiddefendi lilu nnifsu bħala il-mibgħut tal-missier u jakkuża lil dawk li jakkużawh. Issa fin-nuqqas ta' twemmin tagħhom f'Ġesu bħala l-mibgħut tal-missier, dawn il-persuni kienu fil-fatt qegħdin jikkondannaw lilhom infushom. Imma l-ironija qiegħda hawnhekk li b'dana kollu hija li Alla issa kien preżenti fost il-poplu tiegħu f'ibnu Ġesu. Imma dawn baqgħu ma ndunawx. U dan huwa l-ikbar gwaj li jista' jkollu l-bniedem meta ma jarafx li Kristu qiegħed fosthom. U għalhekk imbagħad dawk il-persekuzzjonijiet għaliex dawn an-nies dejjem kienu jfittxu x-xara fl-għaġina biex jaraw lil Ġesu jaqbdu f'xi ħaġa. Imma Ġesu li jara fil-qalb u jara fil-moħħ ikun kapaċi jagħti ir-risposta u jsiddilhom ħalqhom.
Għalhekk nitolbuh lil Ġesu, mulej Ġesu, enni naraf il-preżenza tiegħek fiex fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Nitolbu ilu din il-Ġesu, tax għandna bżonna. Enni naraf il-preżenza tiegħek fil-ħajja tiegħi. Għax kif konna l-preżenza tal-Alla quddiem għajnejna, l-affarijiet imorru iktar aħjar. Bil-wieqfa. Alla ma ħalisiex lill-Ibnu l-waħdini imma offriħ għalina il-koll u miegħu tagħna id-don ta' kollox biex nakkwistaw il-ħajja ta' dejjem, infaħruh u nitolbuh bil-fiduċja. Mulej, iġbed lejk il-ħlejja kollha ngħidu. Mulej, iġbed lejk il-ħlejja kollha. Għal poplu Nisrani biex jikber fil-fidi tal-patt il-ġdid ta' Kristu msallab u glorifikat ngħidu. Mulej, iġbed lejk il-ħlejja kollha. Għal poplu Ludi biex iħaddan il-vera fidi ta' Abraham u jasal għal verità sħiħa nitolbu. Għal ġenituri li jixtiequ d-don tal-ulied biex Alla jippremja il-fidi kbira tagħhom nitolbu. Għalina biex nilqgħu nħarsu l-kelma tal-ħajja lis-salvana billi nemnu f'Ġesu Kristu ibnek bħala il-mibaw tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna fi Kristu l-medjatur tal-patt il-ġdid u ta' dejjem. Għamel li aħna li ġejna imqazzin fil-mewt tiegħu fuq is-salib nirċievu l-wirt ta' dejjem li twiet lilna bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma qoddimek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares bislim mulej lejn il-sakrifiċċju li aħna sirin nofrulek u għamel ikun jiswa għalina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien roddulek ħajr. Bit-taqqis ta' ġisimna inti trażżan fina drawet il-ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawet it-tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat,
il-koll ferħana jifaħruk is-smewit mas-serafin il-qawwit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, mbirek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-ola tas-smewit. Infaħruk Mister Qaddis għal-kobor tiegħek u għall-erfu l-imħabba li bijom inti għamilt kollox. Xlaqt il-bnidem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejaq kollha. U meta ma ċarida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk tħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimtom jistennew is-salvazzjoni. U int, Mister Qaddis, hekk ħabbejt tad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bnidem l-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fosna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qaw minn tijom mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna nejxu mux aktar li nfusna imma liħ li mitwiru xoċ talina minn għandek missir fuq dawk li jemnu bat bħala laqwa doll l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-Qdusija. Nitolbuk għalhekk Mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis daw l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħabb lil tiegħu fid-dinja kienu ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi bl-imbit raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Kristu. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib il-qaw minn tiegħek inti fdejtna. Għalhekk Mulej, aħna niċċelebraw tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qaw minn tiegħu għal-ħajja u tlof fil-emen tiegħek, u aħna u nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa għas-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares Mulej lejn il-vittima li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu semm minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi
l-Ispiritu Santu jaqqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollu li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju il-qaddejt jekk il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-Ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta, dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fl-erwieħ tal-familja Sajd u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. L-inna u l-koll u lidek mis-sirħanin għatina li mal-Verġni mqazzo malla Marija, ma' San Ġuzeb Zewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mal-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha, nkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejjak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dunub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfred minnek. Dan huwa Kristu li għalinna għal bniedma u sobina u ma jwarrabiex. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Anna. Inħobbok, Signor Anna. Gesù tal-akbar ħina jisma tal-bi kun ħalli soba kbira bħal-bi b'nikitha bħal-dvubi jistefni henna lija o Gesù izdan hoqoq qalbi kollha ħajti kollha jingħaddi twissijiet kollha mħabba baħar dija ta' kull xi taħt rijlejha tisfalkiku ma konx henna lija o Gesù skur għadħalsin izdan hoqoq qalbi kollha ħajti kollha jingħaddi lilek għajn kollha sita kollox jidwarna biex jaħasra jisir fruħa flok jubitek jinġarna henna lija o Gesù skur għadħalsini izdan hoqoq qalbi kollha ħajti kollha jingħaddi. Nadorawk Ġesu imberkuk għax b'salibek u l-mewt. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni, bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq dil-art, fil-ħnina tiegħek atina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.